għal-min tixtieq titlob. Flimkien ma faderrej Toledo u ċenaklu Ġesu jiena nafda fik. Nitolbu għal-missieri għax għandu bżonn ħafna talb, għal-ommi wkoll, u nitolbu għal-morda kollha. O Ġesu, kieku taf kemm għandi bżonnok, ħafna aktar minn qabel. Tempesta fuq oħra, inħossni għajjejt. Ejni inti qabel nitlef il-fidi. Inti taf kollox Ġesu, jiena nafda fik u nħobbok. Nitolbu għall-paċi u għall-konverżjoni tad-dinja kollha. Ġesu, jiena nafda fik. Nitolbu għall-familja ta' Carmen. Nitolbu għal kull fejn hemm il-gwerra u l-konsegwenzi tagħha. Nitolbu għal Malta tagħna. Nitolbu sabiex jieqfu l-gwerer u jkun hawn il-paċi mad-dinja kollha. Nitolbu għal Grace mill-Isla biex tagħmel kuraġġ u għall-familja tagħha. Nitolbu għal dawk il-persuni li huma mexjin fit-triq it-tajba li jridhom jgħaddu minnha l-mulej, iżda forsi għadhom ma waslux jarfu eżatt x'qed jistenna aktar minnhom. Nitolbu sabiex il-mulej jimlihom tassew bl-ispirtu tiegħu sabiex iwettqu tassew dak li jridu, anke meta ma jifmux kif u għaliex iridu jagħmlu hekk. Għaliex meta nintellqu fideh u li jaf x'neħtieġu qabel ma nitolbuh, jieqaf magħna u jarrafna tassew x'ikun iridna nwettqu. Nitolbu għar-raġel tiegħi għandu bżonn ħafna talb. Nitolbu għall-konverżjoni tal-familja ta' omm li tinsab imweġġa. Nitolbu għall-koppja li sseparaw ftit xhur ilu biex huma jerġgħu jingħaqdu flimkien u jkollhom żwieġ ħini. Nitolbu għall-grazzja speċjali li qed nitlob għaliha biex ma noħroġx iddiżappuntata. Nitolbu għall-paċi fid-dinja u speċjalment fl-Ukrajina u fil-pajjiżi fejn hemm il-konflitti. Nitolbu għall-membri kollha tal-grupp fuq il-Facebook li jismu għall-min tixtieq titlob. O Ġesu, nixtieq nitlob għall-persuna li għaddejja minn żmien ta' riflessjoni u dwejjaq sabiex tieħu deċiżjoni tajba u ma ddumx aktar. Nitolbu wkoll għalija il-mulej jaf kollox. Grazzi Ġesu, jiena nafda fik. Mulej, inti taf x'għandi bżonn. Nitolbok isma' t-talba tiegħi u li għaddi kollox b'wiċċ il-ġid. Ġesu, jiena nafda fik. Nitolbu għall-intenzjonijiet ta' Marija. Nitolbu għall-paċi fid-dinja. Nitolbu għall-arus ta' binti li s-sibt li għadda għamel operazzjoni. Nitolbu biex Ġesu jfejjaq li għajnejja. Nitolbu għall-ġuvni ta' 18 sena li għandu bżonn ħafna talb minħabba l-Mart. Nitolbu għall-Krista li ddaħlet l-isptar. Nitolbu għall-Papa għax din il-ġimgħa se jagħmel operazzjoni kbira. Grazzi Ġesu, jiena nafda fik. Nitolbu għall-morda kollha u għal dawk li jieħdu ħsiebhom. Nitolbu għall-morda kollha speċjalment għall-familjari tiegħi. Nitolbu għalija mara anzjana x'ninsab mhu ġuha ħafna għat-tliet neputijiet tiegħi u għall-ġara tiegħi biex terġa' tieħu lura saħħitha u tibda timxi. Nitolbu għall-ruħ ir-raġel tiegħi, Romeo Vassallo, li għalaq ġimgħa mejjet. Nitolbu wkoll għall-ruħ oħti Mary li għalqet sena mejta. Nitolbu għall-ruħ ommi Carmela De Bono li se tagħlaq 3 snin li marret qant il-bambin nhar il-21 ta' Marzu tal-2019. Għatija mulej il-misrieħ ta' dejjem, id-daw ta' dejjem jiddifuqha tisriħ fis-slim. Amen. Nitolbu għall-ruħ l-Aziza ta' ibni Karl u żewġi Charles u tal-familja tiegħi. Tifkira Aziza ta' Carmelo Cini li mar jiltaqa' mal-mulej fil-21 ta' Marzu tal-2021 fl-età ta' 78 sena. Aziz missier, Aziz tagħna, x'vojt kbir ħallejt u kemm domt magħna x'kuraġġ urejt. Kont dejjem sejjer mingħajr mistrieħ, kont raġel twajjeb ħaqek kulġieħ. Nitolbu għal-ruħ il-mama Catherine Montebello
feluq l-ewwel sena li marret tingħaqad mal-mulej fil-15 ta' Marzu. Nitolbu għan-nannu tiegħi Edgar Richard li ħallina fit-19 ta' Marzu tal-1993 ħalla jibku t-telfa tiegħu lill-uliedu u n-naputijiet tiegħu bosta qraba u ħbieb. Nitolbu għal ruħ Lola De Bono mill-Marsa li marret tiltaqa' mal-mulej 3 snin ilu fl-20 ta' Marzu tal-2019 fl-età ta' 83 sena. Ħalli tibku t-telfa tagħha lill-oħ ta' Jesse, Mary, Rita u l-ħu ta' Katie u Lawrence li jinsabu l-Awstralja bosta neputijiet u pro-neputijiet, raba u ħbieb. Mulej għatija l-mistrieħ ta' dejjem. Amen. Nitolbu għall-erwieħ ta' Palma Camilleri, Charlie Camilleri u Ronald Camilleri li marru jistrieħu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għal ruħ missieri Vincent Bonnici mill-Kalkara. Għal min tixtieq titlob? Flimkien ma faderrej Toledo u ċenaklu Ġesu jiena nafda fik. Ibatilna t-talba tiegħek b'SMS fuq 79 37 38 76 jew ċemplinna fuq 99 05 01 75. Jekk tixtieq tista' tibatilna kopja tas-santa ta' min tixtieq titlob għalih. Fil-każ ta' anniversarji, żwieġijiet jew okkażjonijiet simili, tista' tibgħat ritratt tal-okkażjoni. Dan għandu jkun dejjem bil-permess tal-persuni involuti. Nirċivu r-ritratti minn għandek b'email fuq cenaklu@gmail.com jew WhatsApp fuq 79 37 38 76. It-talba tiegħek flimkien mar-ritratt jekk ikun hemm jiġu mxandra kull jum fuq Shake TV wara l-aħbarijiet ta' filgħaxija. Għal min tixtieq titlob? Flimkien ma faderrej Toledo u ċenaklu Ġesu jiena nafda fik.